L-akbar pushback fil-Mediterran ġejja mill-Unjoni Ewropea għaliex qed twaddab ir-responsabilità dwar l-immigrazzjoni fuq Malta u l-Italja. Sostna dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej Evarist Bartolo mas-sit awtorevoli Politico. Politico rrapporta nuqqas ta' solidarjetà ġejja mill-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Il-Ministru Bartolo qal li l-ewwel trid tiġi soluzzjoni ta' rilokazzjoni imbagħad jidħlu l-immigranti. Kellna wedit li se jiġu relokati l-immigranti fi stati membri oħra, iżda mbagħad il-pajjiżi ma żammewx mal-wiegħda li għamlu, irrimarka Evarist Bartolo. Huwa rringrazzja lil Portugal, il-Ġermanja, l-Lussemburgu, Franza u l-Irlanda li żammew mal-wiegħda tagħhom ta' relokazzjoni ta' migranti. Il-mexxej Ewropej ma jiġux f'pajjiżna biex jaraw x'inhu jiġri dwar l-immigrazzjoni saħaq Evarist Bartolo, hekk kif aktar immigranti abbord bastimenti barra l-ibħra territorjali ta' pajjiżna qed jistennew għas-soluzzjoni Ewropea. Fil-jum tal-ħamis ġie rapportat li 123 immigrant salvati se jibqgħu fuq vapur ieħor tal-Captain Morgan madwar 13 mil nautiku il barra minn Malta. Il-pożizzjoni ta' Malta baqgħet soda li anke f'dawn iċ-ċirkostanzi ta' emerġenza s-saħħa pubblika il-portijiet huma magħluqa. Sadantant, b'eċċezzjoni, il-ħamis fil-għaxija 18 persuna mill-aħħar grupp ta' migranti salvati ddaħlu f'pajjiżna. Fost dawn kien hemm tfal u nisa tqal. L-unika għajnuna ta' rilokazzjoni konfermata li rċevit Malta sa issa dwar dawn il-gruppi ta' immigranti hija wiegħda mill-Portugal li se taċċetta 6 immigranti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.